Ta' tfajla bi problemi f'qalba ddit minn inkwiet serju għaliex binta baqgħet ma ngħatax monitor tal-qalb wara li ġiet operata fl-2009. Dak iż-żmien kellha biss 14-il sena. Tifla operajnija fit-2009. Wara li ħarġet mill-isptar konna minnila appointment biex ituwa l-Holter. U qatt ma reġgħu batu għalina, meta kont ċempilt kienet qalt kif tidna nagħmlu sinjura, qalt mhux tistenna trid. L-om qalet li wara 3 snin tisma' mill-isptar li qiegħda fil-waiting list, issa ċemplula biex jivverifikaw li għandha bżonn dan l-apparat. Però ma ċempluli għall-appuntament, qalu li biex nivverifikaw please. L-om qalet li ma setax tixtri dan l-apparat għall-binta minkejja li kien bżonn jus ħafna. Kien bżonn jus għax jiena rrid inkun naf it-tifla. Di mhux darba operajni għamilni ilha 3 darbiet. Għax il-beats ta' qalba kienu pereżempju 125 beats per minute. Flok 100 beats per minute, bekk operawha. L-apparat li kellha tingħata din it-tifla jiċċekkja jekk ikun hemm irregolaritajiet fil-mod kif tħabbat il-qalb. Dan irid jintlibes il-ħin kollu mill-pazjenti meta dawn ikunu qed jagħmlu xi tip ta' attività.